Victor Tedesco, għal iktar minn 11 sena il-President ta' Hamrun Spartans. Domt 11 sena. 11 sena li matulhom Hamrun Spartans rebħu 22 unur. 22 unur. Fi 11 sena. Illum Victor Tedesco għandu 93 sena. Twelit fl-1916 April fid-9 ta' April. Victor Tedesco tilef id-dawl. Illum madu jara xejn li fdlam. L-ikbar, ngħidu hekk. Disgrazzja li ġratli u grazzja. Għaliex naqqast minn ħafna affarijiet. Disgrazzja għax ma narax. U meta ma tarax u qabel ikollok id-dawl tkun taf xi ġifieri u tkun taf xi tlift. Hija disgrazzja kbira. Iżda Victor Tedesco xorta baqa' jsegwi l-futbol. Ġili nagħmel sassija u satejta bil-lejl nara l-futbol, illum kif jien mhux nara l-futbol, nisma' l-futbol. Inkun naf, mhux dejjem inserta, imma nkun naf more or less illi da se jikkrossja, se jisswingja b'allum, dana se jtieħ short pass, dan se jagħmel true pass, inkun qiegħed. Kif nara fil-logħba nikkompara ma dak illi qed nisma' u more or less inkun qed ngħid, inkun qed impoġġi propju dak illi ma nistax nara, inkun qed nesprimih b'dak bl-esperjenza li għandi. U waqt il-partiti ara min ikellmu. Nimmaġina u ħanajdlek hemm biss nervuż jekk xi ħadd jiġi jkellimni waqt il-logħba. Hemm biss nervuż. Jirrakkontanna kif fis-snin 80 staġun kien jiswih iktar minn 70,000 lira Maltin. Dak iż-żmien il-kampjonat kien jiswih minn 70 sa 80,000 lira. Victor Tedesco jgħid li fil-futbol ħalla iktar minn 250,000 lira Maltin. Li hu żgur għax fuq il-karti huwa xi 250,000 lira. Imma mbagħad ikun hemm ħafna affarijiet oħra, speċi tagħti rigali l dak il-plejer, tagħti bonus, tagħti affarijiet oħra, speċi tiġi partita tgħidi importanti, tħalli noffrilhom xi ħaġa ekstra biex ikunu iktar motivati. Victor Tedesco spiss kien ikun majjar mill-partitarji avversarji u meta ma kinux jgħajruh kien jinkwieta. Meta ma kinux jgħajruni kont ninkwieta, kont ngħid mela se jirpuna, jafu se jirpuna llum. Iżda kien jiddejjaq meta kienu jgħajruh bil-familja. Però kienu jgħajruni bil-familja tiegħi kien jiddispjaċini. Li jgħajruni u taż-żejt u mhux taż-żejt u ħlimieħor. Jgħidilna li biżmien tal-familja kienu saru fissati daqsu fuq Hamrun Spartans. Dejjem involuti daqsi għax sa jixri pa, xġara pa, kienu jridu jafu kollox. Minħabba l-futbol, lil Victor Tedesco ġili jeddew li se jagħmlulu bomba. Ġili kelli nsejja l-pulizija għandi d-dar għaliex jien kont inkun il-ground u ma kont nieħu prekawzjoni biex xi ħadd għax da min jgħidlek li se jagħmellek bomba ma jagħmellilek jagħmellilek mingħajr ma jgħidlek. Nistaqsuh jekk qatt ikkunsidra li jaqaf mill-futbol. Le. Illum Victor Tedesco għandu stadium imsemmi għalih. Il-Victor Tedesco Stadium tal-Hamrun. Ħanajdlek inħossni onorat ħafna. Għaliex dak huwa sinjal ta' apprezzament illi għandi għax-xogħol li għamilt. U fl-istess ħin illi għas-sagrifiċċji li għamlet il-familja tiegħi għandha s-sodisfazzjon li tajt missierna veru forsi għamel ħafna sagrifiċċji finanzjari, sagrifiċċji oħrajn. Imma llum nistgħu ngħidu illi missierna huwa mfakkar li fejn ħadem ġie apprezzat. Fl-età ta' 93 sena,
Viktor Tedesco jistqarmana li jibżam il-mewt. Aħna najdu anki il-Mulej beża wkoll fuq is-salib. Waħseb wara il-bniedem kemm għandu għax jibżam il-mewt għax ma jafx ħalla warah. Iżda jirringrazzja l-Alla li taħ ix-xorti jgawdi l-uliedu u n-neputijiet għal bosta snin. 15 sen ilu u 20 sen ilu meta żewwiġt tfal kont qed inżewweġ tifla u min jaf kemm sangawdi lila u lill-ulieda. Imma illum il-bambin tani grazzja jien li żewwiġt tfal rajt it-twelid ta' tfal tagħhom rajtu u l-ħaqthom kollha qabel ma tlift id-dawl illi niċċajta magħhom, nilab magħhom, neħu pjaċir magħhom.